Għall-ewwel darba r-rappreżentazzjoni storika ta' żmien il-Kavallieri l-Ingwardja ser issir fil-Palazz tal-Verdara b'risq il-Malta Community Chest Fund. F'kumment lil One News, id-direttur artistiku tal-Ingwardja Mario Coleiro spjega li għall-ewwel darba fl-istorja l-poplu Malti Wawċi jista' jarissa din ir-rappreżentazzjoni kulturali mill-qrib fejn qabel kienet miftuħa biss għat-turisti. Se ssir preżentazzjoni, l-aħħar preżentazzjoni għal dan l-istaġun tal-Ingwardja li normalment issir fil-Forti Sant'Irmu. L-Ingwardja hija xi ħaġa li normalment jaraw għat-turisti, però permezz ta' din l-okkażjoni il-Maltin se jkollhom iċ-ċans li jaraw l-Ingwardja wkoll. Il-kanċell tal-palazz se jinfetaħ fl-10 ta' filgħodu għall-viżitaturi u se jsiru bosta żjarat igwitati fil-palazz kif ukoll preżentazzjonijiet tal-Ingwardja fil-ġonna. Il-President George Vella ħeġġeġ li daw kollha li se jżuru l-Busked is-sibt għall-attivitajiet tal-imnarja sabiex jieħdu l-okkażjoni li jżuru l-Palazz tal-Vertala biex jaraw ukoll l-Ingwardja. Qegħdin inżewġu żewġ affarijiet f'daqqa, qegħdin inżewġu il-promozzjoni ta' avveniment li huwa magħruf bħal mill-Ingwardja li ssir s-soltu Sant'Irmu, però darba ħanittrasferu għal Verdala, ħalli il-barranin u anke l-Maltin jiġu jaraw dal-avveniment hemmhekk u fl-istess ħin anki qegħdin jikkontribwixxu għal Community Chest Fund. Żied jgħid li d-donazzjonijiet huma kruċjali għal ħidma kontinwa tal-Community Chest Fund li taħdem bla qiegħda biex iġib bidla pożittiva u tanġibli lil eluf ta' nies fil-bżonn. Il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi qal li l-Ingwardja se tikkumplimenta il-festa tradizzjonali Maltija tal-Imnarja b'avveniment folkloristiku u storiku li huwa minnu nnifsu attrazzjoni għal familji Maltin filwaqt li tista' wkoll tattira numru ta' turisti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.